Wara li nhar it-tlieta li għadda Malta permezz tal-kantanta Destiny għaddiet għall-finali tal-Eurovision Song Contest li se jsir nhar is-Sibt li ġej, il-ħamis imiss it-tieni semifinali tal-istess festival. Fil-fatt il-ħamis fuq il-palk ta' Rotterdam ser ikunu qed jikkompetu 17 il-pajjiż biex imbagħad l-aqwa 10 jagħmluha għall-finali u jikkompetu mal-pajjiżi li għaddew mill-ewwel semifinali kif ukoll mal-Ġermanja, Spanja, l-Italja, Franza u r-Renju Unit, magħruf aħjar bħala l-Big Five. Dawn kull sena jkunu fil-finali b'mod awtomatiku. Il-pajjiżi li ser jieħdu sehem f'din it-tieni semifinali huma San Marino, Estonja, Repubblika Ċeka, il-Greċja, l-Awstrija, il-Polonja, il-Moldova, l-Iżlanda, Serbja, il-Ġorġa, l-Albanija, il-Portugal, il-Bulgarija, il-Finlandja, il-Latvja, Svizzera u Danimarka. Sfortunatament l-Iżlanda se jkollha tagħti l-wirja tagħha b'mod irrekordjat wara li wieħed mill-membri tal-band tagħha ittestja pożittiv għal COVID-19. Il-band se tkun qed tikkompeti fis-semifinali tal-lejla f'Rotterdam iżda mhux se tkun tista' tagħmel dan b'wirja live fuq il-park u minflok se jkun qed jixxandar recording tal-prova li jagħmlu ġimgħa ilu. Il-kantant tal-band f'kummenti li tali l-medja qal li l-aħbar ta' riżultat pożittiv ta' sieħbu ġiet bħala sorpriża u qal li l-band ħadet deċiżjoni ibsa li ma tipparteċipax b'mod live għax ma ridux li jagħtu wirja b'membru minn tagħhom nieqes. Il-kontingent Malti kien jinsab fl-istess lukanda li fiha hemm il-kontingent tal-Iżlanda iżda skont ESC United jidher li l-kontingent Malti biddel il-lukanda bħala prekawzjoni kemm għall-kantanta Destiny kif ukoll għat-tim Malti.